F'artiklu ppubblikat fit-Times fil-ħarġa tagħha ta' tlieta, il-President tal-Fera tal-Pensjonanti fiħdan il-Partit Nazzjonalista Lapan, Joseph Zara, ħareġ ifaħħar ir-riforma diskriminatorja tal-2006 magħmula minn Gvern Nazzjonalista. Filwaqt li ammetta li din ir-riforma qasmet il-pensjonanti f'dawk imwielda qabel l-1962 u dawk imwielda wara u sostna li dawk imwielda qabel ma tilfu xejn. B'hekk Zara ħareġ jgħid il-kontra ta' dak li stqarrew kemm il-darba l-kelliema tal-istess partit. Meta issa ilhom mill-inqas mill-bidu ta' wissu tal-2023 isejħu li hemm bżonn li ssir ġustizzja mal-pensjonanti imwielda qabel l-1962. Fil-fatt kien propju f'seminar organizzat mill-istess Sapan fit-2 ta' wissu li għadda fejn din appellat biex titneħħa diskriminazzjoni bejn il-pensjonanti imwielda qabel u wara l-1962. Dakinhar kien intqal li kien hemm anomalija kbira li riedet tiġi indirizzata. Issa l-Gvern neħħal mod differenti kif jiżdiedu il-pensjonijiet ta' dawk imwielda qabel u wara l-1962. Kif ukoll ħabbar li b'mod gradwali l-pensjoni massima għal dawk imwielda qabel l-1962 se tiġi bħal dik għal dawk imwielda wara. Il-President tal-Lapan qed jgħid li mhux veru kienet saret inġustizzja fi żmien Lorenz Gonzi. Skont Zara mhux veru li l-pensjonijiet taħt Gvern Nazzjonalista żdiedu biss bil-kola. Biex jiġġustifika dan qabad l-ispiża fil-pensjonijiet diviż bl-ammont ta' pensjonanti fl-1987 u qabbilha ma' dik fl-2012. Tant ma jifhimx fis-suġġett li m'għandunax li kien jagħti qabel il-pensjoni ta' xi ħadd li rtira b'żewġ terzi tal-paga fl-1987 u qabel ma' dik ta' xi ħadd li rtira b'żewġ terzi tal-paga tal-2012 u qabel. Alla ħares dan ma jurix żieda għax kieku jfisser li bejn l-1987 u l-2012 il-pagi ma nbidlux f'pajjiżna. Fl-aħħar net fl-artiklu tiegħu Zara ammetta li biex il-Gvern Nazzjonalista ta' pensjoni aħjar li dawk imwielda wara l-1962 żied l-ammont ta' snin ta' kontribuzzjoni minn 30 għal 41, żied ir-rata tal-bolla b'terz u żied l-età tal-irtirar minn 61 għal 65 sena. Bil-maqlub Gvern Laburista iżid kull sena l-pensjoni għal kulħadd mingħajr ma jbiddel l-rata tal-bolla u lanqas iżid l-età tal-irtirar.